L-aktar ċifri riċenti tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li r-rata annwali tal-inflazzjoni kif imkejla mill-indiċi tal-prezzijiet kienet ta' 2.5%, żieda mit-2.4% ta' Settembru 2025. Ir-rata medja annwali fuq 12 xahar għal Ottubru 2025 kienet ta' 2.3%. L-akbar kontribuzzjoni għar-rata annwali tal-għoli tal-ħajja kienet imkejla fl-indiċi tar-ristoranti u l-lukandi l-aktar minħabba prezzijiet ogħla tas-servizzi. It-tieni u t-tielet l-akbar kontribuzzjonijiet tal-inflazzjoni annwali kienu nnotati fl-indiċi tal-ikel u x-xorb mhux alkoħoliku u fl-indiċi tat-trasport, l-aktar minħabba prezzijiet ogħla tal-laħam u tas-servizzi tat-trasport bl-ajru. Din iż-żieda fil-prezzijiet tfisser daqqa oħra fuq il-konsumaturi li qed ikomplu jaraw il-paga tagħhom titnaqqar xahar wara l-ieħor. Anke l-Eurostat wera kif il-prezzijiet f'Malta qed ikomplu tilgħin il fuq u minn Settembru għal Ottubru reġa' kien hemm żieda. Bħalissa r-rata tal-għoli tal-ħajja f'Malta qed tisboq dik f'pajjiżi bħal Finlandja, l-Portugal, Ċipru, l-Italja, Franza, l-Greċja, d-Danimarka u anke l-Ġermanja. Dawn kollha għandhom inflazzjoni inqas minn pajjiżna. Mhux hekk biss, iżda l-istess ċifri tal-Eurostat juru li l-għoli tal-ħajja fiż-żona euro naqset għal 2.1% li hija rata medja ferm inqas minn dik ta' Malta. L-inqas rati tal-għoli tal-ħajja kienu reġistrati f'Ċipru, Franza u l-Italja.